L-etimoloġija hija fost l-oqsma ewlenin tal-istudji tal-lingwi u tirreferi għall-istħarriġ tal-oriġni tal-kliem. Dr. George Farrugia, lettur tal-Malti fl-Università, tagħna spjega aktar dettaljata ta' dan il-qasam ta' studju. L-etimoloġija hija l-istudju tan-nisel tal-kelma. Fil-fatt, il-kelma ġejja mill-Grieg etimoloġija li tfisser l-istudju tat-tifsira veru tal-kelma. L-istudju tal-etimoloġija llum ħafna studji tal-etimoloġija jiffokaw ukoll fuq kif kelma tgħaddi minn lingwa għall-oħra u tinbidel fil-forma u t-tifsira tagħha. Kliem li ħadna mill-Arab biex aktar huwa kliem li jiffoka fuq kunċett bażiku, qed nitkellmu fuq affarijiet bażiċi, prinċipji, kunċetti bażiċi, affarijiet primittivi, niftakru li meta kien hawn l-Arab hawnhekk ma kienx hawn l-affarijiet teknoloġiċi tal-lum. Allura nsibu kliem ngħidu aħna li għandu x'jaqsam man-natura u l-elementi naturali, kliem bħal xita, rieħ, xemx, qamar. In-numri ħadnihom mill-Arbi. Il-kuluri bażiċi, jinnaf ngħidu aħna l-abjad, iswed, aħdar, aħmar, ikħal, iżraq. Għanna kliem li jirreferi għal partijiet tal-ġisem tal-bniedem. Dana ma jinbidlux dawn il-partijiet speċjalment li jidru minn barra. Allura huwa kliem bażiku għadu aħna bħal wiċċ, għajn, ras, xar, id, etc. Imbagħad għandna kliem li aħna ħadna mir-Rumanz. Ħafna minnu daħal fi żmien il-kavallieri, tajjeb issa s-soċjetà Maltija ma baqgħetx biss is-soċjetà nies ma baqgħux jaħdmu fl-għalqa biss, imma issa kellek il-bliet u x'veru l-ħajja bdiet tinbidel, il-mod tal-għajxin inbidel u allura ħajidħollok kliem ġdid. Mela allura mit-Taljan ħadna ngħidu aħna kliem li għandu x'jaqsam mal-arti. Bħal kelma l-istess arti, pittura, mużika, kantant, opera, palk, teatru, dan it-tip ta' kliem. Anka fuq tqassim tad-dar innifisha. Issa ma baqgħetx biss l-orfa, imma id-dar li saret aktar komplessa, allura kliem bħal intrata, salott, kamra tal-pranzu, terrazzin, ġardina, affarijiet oħra li ssif fid-dar, affarijiet li jżejnu d-dar, bħal ngħidu aħna vażun, komodina, lampa, dan huma kliem li ħadna mit-Taljan. Però interessanti wkoll li ħadna numru ta' kliem mill-isqalli. Dan jekk ma tkunx taf l-isqalli, jekk ma tkunx taf rajt dwaru, taħseb li nkunu ħadnih mit-Taljan, però ħadnih mill-isqalli. Ngħidu aħna kelma bħal brazz, ajkla, kantun, flixkun, pitazz, da kollu kliem li ħadnih mill-isqalli. Illum l-aktar kuntatt li għandna mal-Ingliż u x'veru huwa l-aktar sors l-Ingliż li qed jagħtina kliem ġdid. Kliem pereżempju fil-qasam tal-isports kollu mill-Ingliż, jinnaf football, volleyball, basketball u anka kliem li assoċjat mar-regoli tal-logħba, jinnaf goal kick, referee, linesman, dan il-kliem kollu ħadnih mill-Ingliż. Kliem ieħor li ħadna mill-Ingliż huwa kliem teknoloġiku. Tajjeb, jew li għandu x'aqsam mal-appliances, imma għadni kemm użajt il-kelma mill-Ingliż jiena stess, jinnaf jekk morru fid-dar, morru jinnaf għandek fridge, freezer, cooker, toaster, kliem jinnaf teknoloġiku, mobile, computer, laptop, printer, mouse u kliem ieħor f'dan il-qasam. Fil-Malti insibu xogħlijiet ta' natura etimoloġika, fost l-oħrajn insibu id-dizzjonarju ta' kulina Malti Ingliż li wara li tik it-tifsira tal-kelma fl-aħħar jgħidlek ukoll l-etimoloġija ġifier minn fejn ġejja l-kelma. Dizzjonarju ieħor huwa d-dizzjonarju ta' Erin Saracino Glott il-Miklem. Il-Miklem Malti, fejn ukoll dan huwa dizzjonarju etimoloġiku, saru wkoll teżijiet ta' natura etimoloġika, pereżempju għandek ix-xogħol ta' Daniel Bezzina li jitkellem fuq il-kliem li ħadna mill-isqalli f'dokumenti antiki bil-Malti. Jew inkella t-teżi tad-dottorat ta' Joseph Kirkhope li jitkellem dwar il-kliem ta' natura legali li ġej mit-Taljan u li daħal fil-Malti. Interessanti wkoll insemmu proġetti li qed isiru bħalissa, għandek il-proġett l-Osservatorio degli Italianizmi nel Mondo
li qed jistudja l-kliem kollu Taljan li daħal f'lingwi differenti fid-dinja fosthom fil-Malti. U proġett ieħor li jismu Il-Minsel li kelma ġejja mill-kelma nisel li qed jistudja l-etimoloġija tal-kliem ta' nisel Arbi fil-Malti. Niftakru li l-kliem li daħal mill-Arbi fil-Malti mhux neċessarjament huwa kliem li ġej mill-Arbi klassiku, imma jista' jkun ġej minn diversi dialetti oħra tal-Arbi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.